Għalkemm fiżibilment skomdi tliet esponenti tal-Partit Laburista ma kkundannawx id-dikjarazzjoni tal-eks mexxej u llum kap tad-Delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew u kandidat għall-elezzjoni tal-25 ta' Mejju Alfred Sant waqt l-attività politika tal-4 filgħaxija f'Għawdex. U rrepeta din id-dikjarazzjoni negattiva kemm il-darba tant li saħansitra rikonoxxa li l-kumment li għadda fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat kien violenti u salvaġġ. Bla kantunieri, u għalli ġej, għal-kull sinna rridu sinna u għal-kull għajn irridu għajn. Dik hija l-attitudni tiegħi. Naf li tinħass violenti f'da żminijiet, salvaġġa f'da żminijiet, ma bżonn. Iżda mistoqsija direttament dwar din id-dikjarazzjoni, id-deputati Laburisti Edward Zammit Lewis u Alex Muscat kif ukoll il-kandidat għal Parlament Ewropew fl-Ervella ma wiġbux jekk għandhom xi kundannaw dak li qal Sant. Minflok l-eks ministru u llum membru tal-backbench Laburista qal li l-mistoqsija ta' Net News hi pertinenti jiġifieri f'waqta fil-waqt li ftaħar li danu l-aktar gvern meritokratiku li qatt kellu pajjiżna. Xaqtek tikkundanna l-menu il-kumment tal-eks mexxej Laburista illum kandidat Laburista Dr. Alfred Sant il-bieraħ illi għal darba darbtejn qal sinna u sinna għajn għal għajn, inkluż illi hu stess irrikonoxxa li dan huwa kumment violenti. Ngħidlek hija domanda pertinenti li ngħidlek żewġ affarijiet. Dan huwa l-iktar gvern meritokratiku mill-2013 li qatt kellna fid-demokrazija tagħna. Fil-waqt li Alex Muscat u fl-Ervella inħbew wara n-nuqqas ta' tweġiba minn Zammit Lewis. Żewġ persuni li għandna ħdejna wkoll tikkundannaw, nistaqsilhom ukoll, għalli nistaqsilhom ukoll. Tikkundannaw il-kummenti Dr. Sant il-bieraħ. Alex u Fler. Weġibnik bil-fatti. Ma twiġbux. Ma tikkundannawx. Adrian Delija jwieġeb bil-diskors, aħna wieġbu bil-fatti. Ma tikkundannawx. Erġajt weġibtek. Din mhix l-ewwel darba li l-eks mexxej Laburista uża din id-dikjarazzjoni negattiva kontra min ma jaqbilx miegħu. Sa minn meta kien għadu fit-tmexxija tal-partit, ironikament ukoll waqt sessjoni tal-Konferenza Ġenerali kien iddikjara li għal kull sinna nieħdu sinna u għal kull għajn nieħdu għajn. U għal kull sinna nieħdu sinna, għal kull għajn nieħdu għajn. Alfred Sant dejjem kellu kummenti pożittivi fil-konfront tiegħu mill-mexxej Laburista attwali Joseph Muscat. Nemmen li Alfred qiegħed f'pożizzjoni unika illi jagħmel dawn l-argumenti sodi għandu l-kredibilità biex jagħmelhom dawn l-argumenti. U llum għal kumment violenti u salvaġġ tal-predeċessur tiegħu Muscat għażel li jibqa' fommu siket.